L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Reġġena lura lejko Alla Salvatur tagħna u saħħaħ ir-ruħna bit-talim qaddis tiegħek biex it-taħriġ tagħna matul ir-Randan imqaddes ikun ta' ġid għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Levitiku. Il-mulej kellem lil Mosè u qallu: Għid lill-ġemgħa kollha ta' wlied Iżrael, għandkom tkunu qaddisin għax qaddis jien, il-mulej Alla tagħkom. La tisirqux, la tgħidux kliem ieħor, la tqarqux b'xulxin. La taħilfux f'ismi fil-gideb, lanqas ma għandek iż-żeblaħ lill-isem Alla tiegħek, jien għall-mulej. La taħqarx lil għajrek u lanqas tisirqu. Il-ħlas tal-ħaddiem mikri ma jibqax għandek sa filgħodu. La tisħitx li trux u la tqejjiġ tfixkil quddiem l-ama, imma tibża minn Alla tiegħek, jien għall-mulej. La tawwiġ fil-ħaq li tagħmel, la tħarix lejn wiċċ il-fqir, lanqas ma tweġġaħ lil kbir għal wiċċu, imma tagħmel ħaq mill-proxmu tiegħek fis-sewwa. Tmurx ixxerret qlajja fuq niesek u tqumx kontra demm għajrek, jiena il-mulej. La tbejjitx lil ħuk f'qalbek, imma lil għajrek wissieħ u erġa' wissieħ biex ma tkunx ħati tiegħu. La titħallas bidejk u la żżommx f'qalbek għal ulied niesek, imma ħobb lil għajrek bħalek innifsek, jiena il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħaj lil Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej issewwa u tgħallem lil min ma jafx. Flimkien il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb, il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn. Ngħidu flimkien il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' l dejjem. Il-ġudizzju tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Ngħidu flimkien il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Ħajkunu milquwa quddiemek kliem fommi u ħsieb qalbi, mulej, blata tiegħi u feddej tiegħi. Ngħidu flimkien il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja.
issa u żmien it-tajjeb, issa jum is-salvazzjoni. Il-mulej ma'kom, U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu u mbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu. U qudiemu jinġabru ġnus kollha u jifridhom minn xulxin bħal marraj jifret in-naċ mill-mos. In-naċ qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid id-dawk ta' fuq il-lemin tiegħu ejjew imberkin minn missieri, ħudu b'wirthakom is-santna li tħejjiet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont teri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu iżuruni. Imbagħad iweġbuh il-ġusti u jgħidulu mulej, meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik jew bil-għaġġ u sqejnik? Meta rajnik barrani u lqajnik jew eri u libbisnik? Meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk? U s-sultan iweġibhom u jgħid, tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dan ħuti għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll li dawk ta' fuq ix-xelluk morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja x-xitan u għall-anġli tiegħu. Għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ u ma sqitunix, kont barrani u ma lqajtunix, kont teri u ma libbistunix, kont marritu fil-ħabs u ma ġejtux iżuruni. Imbagħad huma wkoll iweġbuh jgħidulu mulej, meta rajnik bil-ġuħ jew bil-għaġġ jew barrani jew eri jew marit jew fil-ħabs u aħna ma waqafniex miegħek? Iweġibhom imbagħad u jgħidilhom, tassew ngħidilkom, dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawn iż-żgħar anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fit-tbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Fil-ktieb tal-Levitiku li qrajna fl-ewwel qari llum il-mulej jikellem il-Mosè u jgħidlu diversi liġijiet. Ħafna minnhom kif rajna hawnhekk illum huwa wieħed m'għandux jagħmel. La tisraqx, tgħidx kliem ieħor, tqarraqx b'ħadd ieħor, la taħlifx b'ismu jgħid il-mulej fil-gideb, ma żebblaħx l-isem Alla tiegħek, taħqarx il-lajrek jew tisħet il-ħadd ieħor, la tawwiġ fil-ħaq li tagħmel, la tħares lejn l-ġuħ, tmurx ixxerret lajja fuq niesek, tbejjitx il-ħuk f'qalbek, iżżommx f'qalbek għall-oħrajn, nindunaw. Lista sħiħa, però kemm hi realistika. Din tmiss il-ħajja tagħna reali. U nnutaw hawnhekk. Ġesu il-mulej hawnhekk issa Ġesu nadduh ftit ieħor, ma l-mulej hawnhekk lil Mosè qed jgħidlu dak li m'għandekx tagħmel. U nafu li kieku veru nsegwu dan, ġa qed nagħmlu ħafna biex il-ħajja tagħna tkun aħjar, biex il-ħajja tal-oħrajn tkun isbaħ, biex is-soċjetà tkun aħjar. Jekk aħna nqogħdu attenti li ma nagħmlux ħsara lill-oħrajn b'xi mod jew ieħor. Ġanna ħafna, ġewwa l-ewwel pass. Imma mbagħad Ġesu fl-Evanġelju jgħid ħaġa oħra. U
U appropju dak li smajna fis-Salm, il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. U li jgħid Ġesu u mhux biss dak li m'għandekx tagħmel, dak huwa importanti u jibqa' validu, imma dak li għandek tagħmel. U hawnhekk isemmi Ġesu kemm huwa importanti li aħna naħsbu f'dawk li huma fil-bżonn, minnu bil-ġuħ, bil-għaġġ, il-barrani, l-eri, minnu marit, minnu fil-ħabs. U nindunaw li anke kliem ta' Ġesu hawnhekk huwa verament realistiku il għaliex qed jgħid illi aħna għandna, u dan mhux suġġerimenti li qed jagħti Ġesu, mhux nissuġġerixxi li tagħmlu hekk, għandna nagħmlu hekk bħala dixxipli tiegħu. Jiġifieri għandna nieqfu ma' dawk li huma fil-bżonn. Jgħid hawnhekk Ġesu xi ħaġa li tmur iktar il-bogħod, għax hawn ma jgħidx biss għejxu hekk biex il-ħajja tagħkom flimkien tkun sabiħa kif nafu li tkun meta aħna naħsbu fl-oħrajn. Imma qed jgħid fuq dawn se nkunu iġġudikati. Aħna se nkunu ġudikati fuq il-ġid li nagħmlu ma' dawk li huma fil-bżonn, fuq kemm nieqfu ma' dawk li huma fil-bżonn. U hawnhekk Ġesu jsemmi lista, però ovvjament hemm ħafna oħrajn. U ħaġa nixtieq ngħid hija aħna ma nebda dritt niċċensuraw il-Ġesu. Fieri jekk qal waħda minnhom kont barrani u lqajtuni jew ma lqajtunix. Ma jistax ngħidu qisu ma qalix, qala. Mbagħad ma dawn li qal Ġesu hemm anki oħrajn li nistgħu naħsbu llum aħna pereżempju kont imdejjaq u ġejt tismani. Kont waħdi u ġejt tara kif jien. U hemm tant opri oħra tal-ħniena ta' mħabba li nistgħu nagħmlu, nistgħu naħsbu fihom. Qed jgħid Ġesu dawn għandhom valur għal ħajja ta' dejjem. Meta tisemmi l-ġudizzju, ġifieri dawn għandhom valur għal ħajja ta' dejjem. Dak li nagħmel anki jekk qed nagħmlu ħadd ma jaf bih li fil-persuna l-oħra jew li hu moħbi, l-ġid li nagħmel ħadd ieħor għandu valur għal ħajja ta' dejjem. Fuq dan aħna se nkunu ġudikati fuq kemm ħabbejna u rejna din l-imħabba b'mod konkret. U biex joħroġ aktar ċar dan, Ġesu jidentifika ruħu ma' dawk li huma fil-bżonn. Innutaw x'qed jagħmel Ġesu. Ma jgħidx rajtek iżżur li xi ħadd marit u ħadd gost għax ħaġa sabiħa. Ġesu jgħid dak kollu li għamiltu mal-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Mela jekk jiena mort nara xi ħadd marit, jekk jiena tajt il xi ħadd jiekol għax għandu bżonn jiekol, dawk li huma fil-bżonn waqaft magħhom qed nagħmilha ma' Ġesu. U hemm tara kemm sabiħa il għaliex dak kollu li nagħmlu mal-oħrajn fil-bżonnijiet tagħhom qed nagħmluh ma' Ġesu. Nitolbu l-mulej illum ħalli aħna nkompli jimlilna qalbna b'din l-imħabba li nuruha tassew mod konkret fil-ħajja tagħna billi nieqfu ma' minnu fil-bżonn, imħabba li turi kompassjoni, viċinanza, tenerezza u li nkunu dejjem konvinti li dak li qed nagħmlu mal-oħrajn fil-bżonnijiet tagħhom qed nagħmluh ma' Ġesu stess. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex kompli ix-xanda l-aħbar it-tajba tiegħek lil bnedmin kollha nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Imlilna qalbna mulej bl-imħabba tiegħek. Ħalli aħna nieqfu tassew ma' dawn kollha li huma fil-bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom, kemm dawk li qegħdin Malta kif ukoll dawk għall-kura barra minn Malta, nitolbuk biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu fil-mart tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għall-anzjani, speċjalment dawk li huma waħedhom jew li jħossuhom waħedhom biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal dawk li qegħdin il-ħabs, kemm dawk li qegħdin residenti hemmhekk kif ukoll dawk li qegħdin jgħinuhom b'xi mod jew ieħor jaħdmu hemmhekk biex jgħinuhom ħalli jkun żmien ta' tassew ta' korrezzjoni u ta' tiġdid fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal paċi fid-dinja, speċjalment ukoll nitolbu għal dawk kollha li għaddejjin minn tbatija fl-invażjoni u l-gwerra fl-Ukrajna, dawk li kellhom vittmi fil-familja tagħhom jew li kellhom joħorġu minn hemmhekk tant eluf kbar. Nitolbu mulej biex tieqaf magħhom dal-mument hekk diffiċli fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej din l-offerta li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u għammel li bl-għajnuna tal-grazzja tiegħek hija tqaddes il-ħajja tagħna u taqlanna l-maħfra u l-ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jiqdew bil-ġitt li għaddi jekk li żjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien sinata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana intu salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għallek aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanġi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra ġoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Ċaż mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqtu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għattilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzo mal-la Marija ma' San Giusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, għamel mulej li din it-qarbina mqazza tkun għalina ta' għajnuna u ta' salvazzjoni, kemm fir-ruħ kemm fil-ġisem, biex bil-grazzja tiegħek il-fejqan tagħna jkun sħiħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Qabel intemmu l-quddisa tal-lum ngħidu flimkien it-talba bit-tħejjija żjara tal-Papa Franġisku fostna f'April li ġej. Mulej Ġesu Kristu, għalik tixxennaq ruħna. Għamel nitolbuk li żjara tal-Papa Franġisku fostna tkun waħda li tlaqqana miegħek biex nitaxqu bimħabtek u fl-Ispirtu tiegħek narfu l-koll li aħna wlied ta' Missier wieħed u ngħixu r-rabta tagħna ma' xulxin fis-slim. Amen. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-moment ta' talb. Tistgħu segwu t-talba tar-Rużarju fuq knisja.mt u newsbook.com.mt. Nofru dan ir-Rużarju b'talba lil mulej biex jagħtina qalb mimlija mħabba illi turi ruħha dejjem fl-għajnuna lil dawk li huma fil-bżonn. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu waffrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħuġġenna l-rebeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek
imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobitna ħarisna minnar tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobitna ħarisna min-nar tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek,
imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għaffrinna dobietna ħarizna minnar tal-infern. Kull ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Li konsidraw fir-raba misteru ta' tbatija. Meta Sin Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missienna ninti fis-smawiet tqaddis ismek tili satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, għaffrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarizna minnar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Konsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija,
Meta Sinjor Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern, u ġenerebeħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dak lajnin tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek. Oħanina opija ħelwa Verġine Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina.
xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisra minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ il-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażqu Alla nitolbuk bil-ħerqa int laqwa fost iqtajja tas-sema, idfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġeru fit-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla f'dalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.